17 il-żagħżugħ u żagħżugħa Maltija jinsabu fl-Afrika bilan li jitilgħu sal-quċċata tal-muntanja Kilimanġaro. Iż-żgħażagħ li bħalissa jinsabu fit-Tanzanija daħlu għal din l-isfida sabiex jiġbru fondi biex jgħinu lill-komunità Etjopjana. Din hija 12-il darba li grupp Maltin qed jidħlu għal din l-isfida u tul il-11 edizzjoni ta' qabel inġabru il fuq minn 720,000 euro li marru għat-twettiq ta' 10 proġetti fl-Etjopja u l-Kenja. Il-proġetti huma kollha mnedija mill-Missionary Movement Jesus in Thy Neighbor lill-fundatur tiegħu u l-mibki Father George Grima. Din is-sena l-grupp żgħażagħ għandu x-xewqa li bil-fondi miġbura jitkompla proġett ta' bini ta' ċentru għat-tfal b'diżabilità f'Bonga, proġett li kien beda Father Grima qabel miet fl-2017. Sabiex jitwettaq dan il-proġett li b'kollox se jkun sewa 1.2 miljun euro, kien jonqos li jinġabru 90,000 euro. Il-proġett se jkun twettaq kollu bis-saħħa tal-ġenerożità tal-poplu Malti.